huma 20 l-għalliema u impjegati li rriżenjaw mill-kulleġġ San Albert, ekwivalenti għal kwart tal-ħaddiema. Dan wara li fix-xahar li għadda tħabbru numru ta' riżenji ta' għalliema u ħaddiema tal-kulleġġ. Il-President tal-MUT Marco Bonnici qal li ħafna minn dawn ir-reżenji seħħew lejlet il-ftuħ tas-sena skolastika l-ġdida u għalhekk ħolqu kriżi kbira, speċjalment għaliex xuħud minnhom kellhom kariga importanti ħafna f'din l-iskola. Fil-fatt jingħad li fost dawk li rriżenjaw f'dawn l-aħħar ġimgħat kien hemm 4 assistant heads, 4 għalliema tal-iskola sekondarja, koordinatur għall-inklużjoni, segretarju, skrivan u 3 LSIs. Xi għalliema li tkellmu fuq din is-sitwazzjoni li minħabba dawn ir-reżenji aktar minn 100 lezzjoni spiċċaw mingħajr għalliema fil-klassi u dawk li ma sabux replacement tal-għalliema spiċċaw free lesson. Marco Bonnici saħaq li l-MUT tinsab imħasba ferm minħabba s-sitwazzjoni li jinsab fija il-kulleġġ ta' San Albert. Marco Bonnici qal li l-Union tal-għalliema tinsab f'kuntatt kontinwu għall-Ministeru tal-Edukazzjoni u s-Segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika u saħansitra wasal biex jgħid li jekk jibqa' ma jsir xejn l-iskola ta' San Albert se tispiċċa tagħlaq il-bibien tagħha. Il-kulleġġ ta' San Albert ilu suġġett tad-diskussjoni u dan kollu beda mit-tkeċċija tal-eks surmast Mario Mallija li bosta ma qablux magħha. Din id-deċiżjoni rriżultat fi protesti, riżenji ta' għalliema u saħansitra l-kulleġġ qiegħed jaffaċċja azzjonijiet legali mill-MUT.